Il-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan preżentament qiegħed fil-proċess sabiex jipprova jakkwista Palazzo Spinola sabiex jintuża bħala sede tal-Kunsill Lokali u Ċentru Ċiviku għall-Komunità ta' San Ġiljan. Net News ħal-kummenti ta' Albert Budicic, is-Sindku ta' San Ġiljan, fej spjega f'aktar dettall il-kunċett ta' din l-idea. Din hija deċiżjoni li ħall-Kunsill bil minn żewġ naħat tal-Kamra tal-Kunsill fejn fir-realtà aħna nixtiequ li dal-palazz li preżentament huwa abbandonat jingħata lura lill-komunità biex isir one-stop community shop, ġifieri fir-realtà ġabra ta' servizzi li għandu bżonn il-komunità. Budicic spjega magħna wkoll il-limitazzjonijiet li llum qed taffaċċja l-lokalità Ġiljaniża. Iktar ħaġa li aħna nħossu li dan il-palazz għandu jerġa' jingħata lura lill-komunità għal fatt li din il-komunità ta' San Ġiljan tat ħafna lill-pajjiż fl-ekonomija tiegħu, fil-bini, fil-iżviluppi, f'tantu tant attivitajiet li hemm. Is-Sindku ta' San Ġiljan qal li dan il-palazz se jservi bħala berġa' u jnaqqas l-inkonvenjent tar-residenti, speċjalment tal-anzjani. Għalinna li jekk isir se jaħdmu biex ikun hemm librerija pubblika u kif ukoll information desk professjonali għat-turisti, xi ħaġa li preżentament m'hemmx fil-lokalità ta' San Ġiljan. U kellimna wkoll dwar dak li jaħsbu il-kunsilliera fuq din l-idea. Fil-manifest elettorali ta' żewġ partiti fil-Kunsillu Lokali kien hemm ukoll din il-proposta. Allura hawnhekk hawn xi ħaġa wkoll storika li ż-żewġ partiti qed jaqblu bejniethom fuq dan il-ġest. Budicic qal li dan huwa l-mument li l-Gvern ċentrali jagħti lura lill-komunità li ta' kuljum tbati minn problemi ta' parkeġġ, il-bankini li ttieħdu mir-ristoranti u mill-istorbju tal-iżvilupp u l-krejnijiet.